L-inflazzjoni u l-inċertezza preżenti qed taffettwa l-operat bankarju u l-infiq tal-klijenti. Sostna dan il-kap eżekuttiv tal-BOV Kenneth Farrugia f'intervista li tal Net News propju fil-ġurnata li fija il-bank preżenta r-riżultati finanzjarji tiegħu. L-inċertezza qed timmanifesta ruħha fuq il-bank, però anke fuq il-klijenti li l-bank li jisservisja. Id-disruptions li hemm fil-global supply chains qed iħallu impatt inflazzjonarju u qed iwassal biex banek ċentrali kif qed naraw il-Fed Amerikan, il-Bank of England u anke l-European Central Bank qed jieħdu stance fejn qed iżidu l-interessi fis-swieq rispettivi li tirrifletti l-inċertezza li qed taħkem is-swieq. Il-kap eżekuttiv ġdid tal-BOV tkellem ukoll dwar l-effetti fuq tal-ħwienet u fuq negozji akbar. Dan hekk kif il-prezzijiet tal-materja prima u ta' diversi prodotti oħra qed ikomplu jisparaw il fuq. L-inflazzjoni teffettwa mhux biss entitajiet bħalna, ma teffettwa anke kif qatt qabel il-businesses u l-klijenti tagħna. Bla dubju l-impatt inflazzjonarju jfisser li inti jekk inti għandek negozju biex tmexxi dak in-negozju, jekk l-inflazzjoni biex nieħdu eżempju żiedet b'10%, inti l-kost tal-operat tiegħek sa jkollu dak l-impatt. Jiġifieri l-kost tal-operat ħajżid dak l-ammont bieħed ieħor. Intant il-BOV ħabbar riżultati finanzjarji għal perjodu ta' bejn Jannar u Settembru tal-2022 fejn ir-rapport ta' telf qabel it-taxxa li jammonta għal 55.7 miljun euro. Iżda meta wieħed jeskludi l-effett tal-ħlas relatat mal-każ ta' Dejulmar, il-profitt matul l-ewwel 9 xhur tas-sena jammonta għal 47.8 miljun euro, żieda ta' 3% meta qabel ma l-istess perjodu tas-sena l-oħra. Il-bank irrapporta wkoll tkabbir kontinwu fl-attivitajiet bankarji ewlenin tiegħu bit-dħul ewlieni juri prestazzjoni kummerċjali mtejba.